Vjaġġ bil-ballun huwa ktieb miktub minn Marija Borġ Cremona, flimkien ma' Carmel Busuttil, magħrufa l-esperjenza tiegħu fil-futbol. Għal dan il-ktieb, Busuttil libes il-kappell ta' kittieb biex flimkien ma' Marija iwaslilna storja ta' tfajjel refuġjat. Ix-xogħol tagħna ġabna viċin ħafna it-tfal, speċjalment it-tfal fl-iskejjel primarji, iltqajna ma' tfal differenti ħafna. U matul il-programm u s-sessjonijiet tagħna sirna vera close ma' tfal u kienu jirrakkontawna l-istejjer u r-rakkonti tagħhom. Allura kellna ħafna dawn il-ħsibijiet ta' tfal u anke dawn l-istejjer tagħhom u ridna noħolqu xi ħaġa madwar dawn l-istejjer. Jiena wkoll ġejja mill-Gżira ta' Għawdex u xtaqt li ndaħħal lil Għawdex fl-istorja tagħna wkoll. Ma nasibx li hawn biżżejjed kotba bil-Malti dwar l-isport. Inqas u inqas kotba bil-Malti għat-tfal dwar il-futbol. Fil-fatt parti mix-xogħol tagħna huwa li noħolqu riżorsi u anke kotba u stejjer għat-tfal, speċjalment tfal fl-iskejjel primarji. U fil-fatt dak huwa lan ta' dan il-ktieb biex it-tfal ikollhom aktar riżorsi. Il-ktieb huwa adatta tal-tfal li huma fir-raba' u fil-5 sena tal-iskola primarja. L-illustratur huwa Matthew Stroud u aħna l-awturi fil-bidu tal-proċess wara ktibna l-istorja ġifieri u sirna nafu li Stroud huwa l-illustratur qed tkellimna miegħu kellna laqgħa u qsamna l-ħsibijiet tagħna mal-illustratur. U mbagħad l-illustratur kien jibgħatilna d-disinji, aħna nagħtuh il-feedback tagħna u nimxu flimkien pass pass. Aħna ġejjin minn ambjenti differenti ħafna, jien mill-ambjent tal-litterizmu u l-Bużu mill-ambjent tal-futbol. U kellna dan ix-xogħol flimkien dal-proġett sabiex noħolqu storja flimkien. U kellna esperjenza flimkien fi skola partikolari, iltqajna ma' grupp ta' tfal u spikka tifel f'dan il-grupp u bqajna naħsbu ħafna fuq l-istejjer li kien jgħidilna dan it-tifel u minn hemm ġie vjaġġ bil-ballun. Jisimni Abdul. Għandi 10 snin. Twelidt f'Raqqa, belt Sirjana. Min dejjem kont inħobb il-futbol. L-isbaħ momenti kienu dejjem bil-ballun. Niġri fit-toroq u nilgħab ma' sħabi minn tluħ ix-xemx sa filgħaxija. Darba waħda bdiet nieżla xita ta' bombi. Id-dar tagħna waqgħet u saret biċċiet. Iżda jien xorta għajt nilgħab il-futbol, fost dak it-tifrik, duħan u ġlied, għajt niġri u niskorja. Abdul kif qalet il-kollega tiegħi Marija huwa tifel li kellna l-esperjenza miegħu f'wieħed mill-programmi tagħna mill-qari u kitba niskorja u dat tifel ħabbejni kemm jien u kemm hi, fis-sens verament kellna soft spot kbira għalih. U meta Marija ġiet dil-idea tal-istorja, naħseb mill-ewwel qbilna li dat tifel insemmuh Abdul. U anke xtaqna nibagħtu messaġġ kemm importanti l-inklużjoni, kemm ta' tfal ta' dawn l-immigranti u kemm ta' tfal li huma forsi b'xi diżabilità. U naħseb dan il-messaġġ li xtaqna nagħtu li ħatmu għax xi ħadd ikollu kulur differenti minna jew għandu xi problema għandna ninkluduh. U dak kien il-messaġġ ta' dan il-ktieb. L-ebda bomba ma setet titfili l-imħabba għall-ballun. Lanqas dik il-bomba li ħadet li sieqi il-leminija waqt li kont qed nisraq il-ballun lil Khaled. Tallimt nimxi bil-krozzi. Bqajt niġri u nitħarreġ fit-toroq imħarbtin lejl u nar. Anke meta konna qed nivvjaġġaw, il-ballun baqa' dejjem idur ma' saqajja u l-krozzi, anke meta qdiem u tħammeġ, ma rridx inħallih warajja, ridt li jkompli il-vjaġġ miegħi.
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.